Il-Partit Nazzjonalista permezz taċ-Chairperson tal-Kumitat Permanenti għal Kontijiet Pubbliċi Derin Karabot u l-membri tal-istess Kumitat Graham Bencini u Claudette Buttigieg talab lill-Awditur Ġenerali jinvestiga il-proċess tal-ħruġ tal-ID cards. Dan kif dan l-allegat frodi ta' ħruġ ta' ID cards folot qed iwassal biex diversi persuni jirċievu posta li mhux tagħhom. Allegat skandlu li l-Ministru Byron Camilleri qed jibqa' fil-muta dwaru waqt li l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffan baqa' ma investigax. Illum il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista qiegħed jitlob investigazzjoni mill-Awditur Ġenerali dwar l-iskandlu tal-ID cards. Dan huwa skandlu li jikxef in-nuqqasijiet u kif il-Gvern ħalla lil min jabbuża mis-sistema tal-ID cards tagħna. Qed nitkellmu dwar is-sigurtà ta' pajjiżna, qed nitkellmu dwar min huma il-persuni li qed jingħataw il-permess biex jidħlu jgħixu jaħdmu f'Malta. Din kwistjoni mhux biss ta' sigurtà nazzjonali, imma anke ta' sigurtà fuq skala tal-Unjoni Ewropea. Għalhekk qegħdin hawnhekk sabiex nitolbu l-investigazzjoni dwar kif kien hawn min abbuża mis-sistema. Il-Partit Nazzjonalista qed jitlob lill-Awditur Ġenerali biex jinvestiga jekk l-Aġenzija Identità u l-uffiċjali tagħha użawx id-diligenza mistennija u jekk osservawx il-prinċipju ta' governanza tajba. Kif spjegatilna Claudette Buttigieg, Shadow Minister għall-Amministrazzjoni Pubblika. Aħna hawnhekk nkunu qegħdin nagħmlu talba biex l-Awditur Ġenerali jagħmel investigazzjoni fuq livell ta' governanza, fuq livell finanzjarju. Din tikkumplementa it-talba li jagħmel Dr. Jason Azzopardi u allura wkoll l-inkjesta li qiegħda ssir min-naħa tal-Maġistrat f'dak li għandu x'jaqsam mal-aspett kriminali. Aħna rridu nkunu nafu min għamel dak li għamel. Kemm kien hemm flus għaddejjin mhux biss fit-tixħim, imma fl-aspett ukoll ta' il-Gvern xħareġ flus. Graham Bencini, ix-Shadow Minister għall-Finanzi min-naħa tiegħu spjega kif il-Partit Nazzjonalista talab ukoll lill-Awditur Ġenerali jivverifika jekk identità hux qiegħda tkun ġusta, korrenti u diligenti fl-infiq tal-fondi pubbliċi u fil-qadi tal-funzjonijiet tagħha skont il-liġi. Aħna bħala membri tal-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi min-naħa tal-Oppożizzjoni għal darb'oħra ġejnaw biex naqdu id-dmiri tagħna lejn il-poplu Malti u għawċi kollu sabiex nistaqsu u nitolbu l-Awditur Ġenerali jinvestiga dan il-frodi. Fost affarijiet oħra aħna ġejna hekk biex nitolbuh biex jinvestiga jekk saritx xi tip ta' abbuż fuq ir-riżorsi tal-pajjiż, fuq ir-riżorsi finanzjarji tal-pajjiż f'dan l-allegat skandlu li għandna qudiemna llum. Il-membri tal-PAC appellaw ukoll biex kull min għandu xi tip ta' informazzjoni dwar ħruġ ta' ID cards folot sabiex jgħaddi din l-informazzjoni lid-deputati tal-Partit Nazzjonalista. Jew inkella jagħmel kuntatt mal-Partit Nazzjonalista fuq l-email pnsupport@pn.org.mt. Karabot, Buttigieg u Bencini appellaw ukoll lil dawk li jaħdmu fis-settur pubbliku biex jagħmlu ġbierhom u jekk jafu b'xi illegalitajiet jinfurmaw lil min qed jinvestiga.